Monumenti jistgħu jkunu qed ifakru personaġġ inkella avveniment. X'imdaqqiet niltaqgħu ma' monumenti li jkunu qed ifakru aktar minn persuna waħda. Dan huwa fil-fatt il-mafkar li naraw f'misraħ żgħir ħafna fi triq f'Taslima. Naraw il-figuri ta' 3 atturi famużi bil-qiegħda madwar mejda. U hemm ukoll ir-raba' siġġu, naturalment vojt, bħala stedina għal dak li jkun biex ipoġġi ħdejhom. It-3 atturi li huma rappreżentati f'dan il-mafkar huma Gemma Portelli, Victor Apap u Charles Clouse. L-iskultur ta' dan il-mafkar huwa Brian Green u kien sar mill-Mediterranean Ceramics. Il-mafkar kien ikkommissjonat mill-Ministeru tar-Riżorsi. Dan il-monument uniku għal kunċett tiegħu ifakkar dawn it-3 atturi famużi li matul ħajjithom ħadu sehem f'ħafna programmi televiżivi fuq ir-radju kif ukoll fuq il-palk Malti. Gemma Portelli twildet fil-Belt Valletta fl-1932. Ta' età żgħira bdiet tieħu sehem f'diversi drammi fuq ir-radju u minn hemm bdiet tieħu l-esperjenza meħtieġa. Matul il-karriera tagħha, Gemma kienet magħrufa ħafna għal komiċità, għalkemm hija ħadmet ukoll diversi karattri serji. F'waħda mill-ewwel drama li saru fuq it-televiżjoni f'Malta, f'Baħar Wieħed, Gemma Portelli kienet waħda mill-protagonisti. Tajjeb li jingħad ukoll li Gemma kitbet xogħlijiet kemm għall-palk, għar-radju u anke għat-televiżjoni. Flimkien ma' raġel tagħha, Paul Portelli, kienu jagħtu gost lil ħafna nies, tant li anke kienu mistednin biex imorru l-Awstralja u jagħtu spettakli lil Maltin Tem. Fis-sena 2000 ingħatat il-Midalja għal Qadi tar-Repubblika. Gemma Portelli mietet fl-2008. Victor Apap twilet il-Belt Valletta fl-1913. L-ewwel ħidma tiegħu kienet bħala ġurnalist u kien jaħdem mal-leħen is-sewwa. Aktar tard daħal jaħdem maċ-ċivil. Iżda l-karriera tiegħu ta' attur kienet bdiet kmieni f'ħajtu wkoll. Bħala membru ta' Ġoventù Kattolika, l-Azzjoni Kattolika tal-Belt Valletta, Victor beda jieħu sehem fuq il-palk. Tajjeb li nsemmu li dak iż-żmien l-Aqda Ġoventù Kattolika tal-Belt kienet torganizza diversi serati teatrali. Victor kien kittieb ukoll u bħala awtur kien jifforma parti mill-Aqda Kittieba tal-Malti. Baqa' involut mal-Ġurnal tal-Azzjoni Kattolika il-Leħen is-Sewwa bħala membru tal-bord editorjali. Huwa wkoll kien jieħu sehem f'diversi programmi fuq ir-radju. Victor Apap miet fis-sena 2001. It-tielet karattru li hemm f'dan il-mafkar f'Taslima huwa il-magħruf Charles Clouse. Wieħed jista' jiddeskrivi lil dan il-personaġġ bħala kumedjant, ġurnalist u attur ukoll. Charles twilet fl-1919 l-Isla. L-ewwel wiried tiegħu kienu fit-Tarzna matul it-Tieni Gwerra Dinjija. Huwa kien jaħdem hemm u jidher li ħassil bżonn li waqt dawk il-momenti ta' biża' kienet tkun ħaġa tajba li jferraħ lil sħabu. Wieħed jista' jimmaġina li wara li jkunu għaddew l-attakki mill-ajru u jkun hemm momenti meta jkun hemm nuqqas ta' attakki, kienu jinżammu dawn il-wirijiet. U f'dawk il-ħinijiet il-komiċità kienet ferm importanti. Charles Clouse kiteb ukoll drammi u programmi oħra għal fuq ir-radju, kif ukoll għal fuq it-televiżjoni u għal palk. Interessanti illi kien jikteb ukoll diversi kanzunetti. Clouse kellu paġna umoristika fil-ġurnal It-Torċa li dam jikteb għal aktar minn 45 sena. Huwa miet fis-sena 2009. Dan il-mafkar huwa partikolari li jfakkar dawn it-3 personalitajiet ferm magħrufa mal-Maltin.